L-Oppożizzjoni Nazzjonalista ta' Adrian Delija komplet turi l-inkonsistenza tagħha fil-beraħ fejn fil-Parlament tagħmel mod u barra tajt mod ieħor. F'konferenza tal-aħbarijiet li Delija organizza biex iqajjem ftit lil ta' madwaru bi preparazzjoni għal festi tal-Indipendenza, Delija kompla jikkritika il-proġett tal-mina bejn Malta u Għawdex li għandu jtejjeb il-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer. Għal Delija il-Gvern tiqarra għax ippubblika xi studji. Il-Gvern qed jitaq bin-nies. Il-Gvern qed jgħid illi ppubblika xi studji. Delija skarta l-fatt li l-istudji li tlestow ġew pubblikati kollha u jinsabu fuq is-sit ta' Transport Malta għall-iskrutinju tal-pubbliku. Iżda Delija mifxula l-mistoqsijiet tagħna hekk kif intebaħ li l-kredibilità tiegħu naqset għax qed jitlob il-pubblikazzjoni ta' studji li għadhom ma tlestowx, spiċċa jammetti li dawk li tlestow ġew ippubblikati. Li tlestew pubblikati. Li tlestew. Id-dikjarazzjonijiet tal-kap tal-Oppożizzjoni jsegwu dawk tas-Segretarju Ġenerali tiegħu Clyde Puli li iktar kmieni din il-ġimgħa saħaq kif dwar il-proġett tal-mina il-Partit Nazzjonalista għandu imma kbira. U dan minkejja li fil-Parlament Delija qal li huwa favur konnettività permanenti fil-proġett tal-mina biex bekk l-inkonsistenza ta' Delija baqgħet waħda qawwija e kif baqa' jsiba bitqila jikkommetti ruħu favur il-proġett tal-mina. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.